Jekk iseħħ inċident fuq il-flyover tal-Imsida, il-konsegwenzi jaf ikunu kbar u fatali. Kien dan l-inkwiet li esprimew bosta persuni f'kummenti ta' kritika fuq il-medja soċjali dwar il-flyover tal-Imsida li għadha kemm ġiet inawgurata. B'karreġġjata waħda tila lejn l-skate park u karreġġjata oħra nieżla fid-direzzjoni opposta lejn ix-xatt tal-Imsida. Il-ħamis filgħodu kru ta' Net News żar din il-flyover fejn seta' jara bajnejh id-djuq ta' dawn iż-żewġ karreġġjati u l-barrier baxxa li hemm tifridhom fin-nofs. Fuq il-medja soċjali kienu bosta il-persuni li staqsew kif single lane flyovers huma permessibbli f'pajjiżna u esprimew it-ħassib tagħhom għal fatt li minħabba id-djuq tal-karreġġjati u bit-traffiku li jinħoloq ta' kuljum se jkun impossibbli biex ambulanza tasal fil-post meta jseħħ inċident. Il-barrier f'nofs din il-flyover skont ħafna nies ġie deskritt bħala rampa perikoluża għas-sewwieqa tal-muturi. Minkejja l-fatt li dan il-proġett se jiġi jiswa 35 miljun euro, ħafna qed isostnu li l-problema ta' traffiku se tkompli tiggrava u mhux tittaffa. Numru ta' persuni ddeskrivew din il-flyover li saret b'mod u manjera mhux professjonali, qisha roller coaster disgustanti u xi ħaġa li ma solvit assolutament xejn hekk kif il-vetturi l-kbar mhux se jkunu jistgħu jgħaddu. Intant il-Ministru Chris Bonnet saħaq li dan ma kienx proġett impost fuq ir-residenti imma magħmul għar-residenti. Ironikament minkejja r-resistenza tar-residenti infushom għal tali proġett.